Is-servizzi tal-kura tal-kanċer f'Malta ġew deskritti bħala tal-aqwa prattiċi mill-Kummissjoni Ewropea. Fir-rapport tagħha l-Kummissjoni Ewropea rakkomandat li l-bqija tal-pajjiżi Ewropej għandhom jadottaw proċessi bħal ta' Malta biex titjib il-kura tal-kanċer fil-kontinent Ewropew. Ma' TVM News, id-direttur tal-kura tal-kanċer Danika Marmara spjegat li dan ir-riżultat kien possibbli għal servizzi ġodda li ddaħlu f'Malta fl-aħħar 10 snin. L-ewwel servizz jinvolvi s-sem tat-tobba tal-familja li qed jirreferu aktar malajr lil pazjenti bil-kanċer għand l-speċjalisti. L-aktar 3 tipi ta' kanċer li ġew referuti huma tal-musrana, tas-sider u tal-ġilda. It-tieni servizz u dak tal-infermiera speċjalizzati f'tipi ta' kanċer differenti. Xogħolhom hu li apparti li jkunu ta' spalla l-pazjenti u qrabathom jigwidawhom biex ma jintilfux fis-sistema meta jiskopru li għandhom il-kanċer. Minn dan is-servizz ibbenefikaw kważi 10,000 pazjent. B'kollox saru 58,000 telefonata b'talbiet għall-għajnuna mill-pazjenti għal dan is-servizz. Dr. Marmara spjegat li dan is-servizz wassal biex naqsu bi kwart il-pazjenti bil-kanċer li kienu jmorru l-emerġenza. Huwa best practice fejn jaqgħad timijiet differenti, servizzi ġodda u anke best practice fejn il-pazjent Malti jieħu l-ogħla trattament possibbli. Fir-rapport tagħha l-Kummissjoni Ewropea iżdaw is-siet dwar il-bżonn li jżidu riżorsi umani fosthom infermiera, spiżjara u psikologi biex dan is-servizz jkomplu jissaħħu. Dr. Marmara spjegat li se jissokta l-investiment biex jidaħlu servizzi ġodda fil-komunità. Issa qegħdin naħdmu biex anka il-proċess li jmiss huwa li noħorġu għand il-pazjent ġewwa daru biex inkunu nistgħu nagħtu trattament u l-interventi possibbli ġewwa id-dar tal-pazjent. Fl-2019 id-Direttorat tal-Kura tal-Kanċer waqqaf ukoll servizz ġdid ta' għajnuna għal pazjenti wara li jispiċċaw it-trattament tal-kanċer. F'dan is-servizz huma jirċievu fost oħrajn kura fiżika u emozzjonali skont il-ħtiġijiet tagħhom. B'kollox saru aktar minn 6,500 telefonata għal dan is-servizz.